Normalment ma jaqblu f'xejn, iżda l-ewwel darba u wara diversi diskussjonijiet intlaħaq ftehim bejn BirdLife Malta, il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK u l-Kaċċaturi San Ubertu il-KSU dwar loti tal-ikel adekwat li ċ-ċinji f'Għawdex. Wara żjara u evalwazzjoni li saret li ċinji minn Dr. Kovacs, il-veterinarju appuntata mill-Wild Bird Regulations Unit, kienet stabilita l-proċedura biex iċ-ċinji jingħataw l-ikel. Din il-proċedura issa se tkun fidejn it-tlet entitajiet. Il-kwantità tal-ikel se tibda titnaqqas wara ftit bl-iskop li l-asafar jiġu stimulati jkomplu jpassu. Din il-kollaborazzjoni se tissir realtà wara li l-partijiet kollha involuti iffukaw fuq l-interess komuni li dawn l-asafar jingħataw l-għajnuna. Fis-qarrija Mark Sultana, kap eżekuttiv ta' BirdLife Malta, qal li waqt li l-organizzazzjonijiet tal-kaċċa u dawk ambjentali ma jaqblux fuq ċerti valuri, f'ċerti joqs ma jaqblu. Fl-istess qarrija, il-kap eżekuttiv tal-FKNK Lino Farrugia qal li jagħmlu min jagħmlu it-tajjeb ħadd ma jista' jgħid li huwa ħażin. U min-naħa tiegħu il-President tal-KSU Mark Mifsud Bonnici qal li jilqgħu il-bidla fil-mentalità ta' BirdLife Malta u jittamaw li l-ħeġġa tagħhom li jikkoperaw mal-organizzazzjonijiet tal-kaċċa tidher f'kull opportunità li jkun hemm biex dan iseħħ.